Paolo Borciolo firma i ricerci nell'opinione di autore e talbata deputato Jeffrey Policino Orlando bish le strategista ricerca che a Caruana e chiacciamo il partito nazionalista. Che narrat l'Italia Jeffrey Policino Orlando permette sta etra l'esecutivo nazionalista tala palt che ci atta ricerca che a Caruana a basi ta tlet ragioniet. Il collusioni ma membri u l-nin tal-gvern laborista ta' bejn l-1996 u l-1998 fattentat biex imexxi l-qudiem l-interessi personali tiegħu. Il-ftehim li kakija Caruana għamel ma' uffiċjali ta' pajjiżi Barranin bil-ħsieb li jaqbess lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u lill-Parlament Malti. U l-inkwiet li ħoloq Kakija Caruana li wassal għall-problemi li qed ikollu jiffaċċja l-Prim-Ministru Gonzi fih dan il-Partit Nazzjonalista u barra minnu. One News staqsa l-opinjoni tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista nhar il-Ħamis permezz ta' email mibgħuta fil-11 kwarta filgħodu. Ikkupjat b'din l-email kien hemm ukoll l-uffiċjal tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Frank Psajla. Peress li One News marċiva ebda tweġiba sa 48 sija wara, is-sibt fid-9 ta' filgħodu bagħat email oħra biex ifakkar lil Paolo Borciolo li fir fuq l-istess mistoqsija, imma sa issa xorta bqajna minn ir-risposta. F'reazzjoni dwar it-talba ta' Jeffrey Policino Orlando, Richard Kakija Caruana qal l-akkużi huma redikoli u xhieda ta' kemm jinsab maqtuħ mir-realtà. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għal darba oħra qal li kien jinsab sorpriż u diżappuntat bit-talba ta' Policino Orlando sa issa iżda tibqa' mhux magħrufa l-opinjoni ta' Paolo Borciolo fir. Lettra ta' Jeffrey Policino Orlando se tinqara fil-laqgħa tal-eżekuttiv li jmiss nhar it-12 ta' Lulju li ġej.